Il-fond għamilni possibli li jina nista nikrea ħaġa li xtaqtin, il-ħolma tiegħi huwa li tfal bid-disleksja li jola l-istima tagħhom infushom. U l-proġett li għamilna kien hemm attur Ingliż Matthew Scarfield li hu stess huwa dyslexic u ħloqna sensiela ta' workshops flimkien ma' Clara Juice u Lena Scarfield fejn tfal b'disleksja grupp ta' 14 kienu f'dal każ għamlu sirja ta' workshop u mbagħad spiċċajna bi preżentazzjoni li hija drama jekk tista' tgħid. U l-benefiċċju li ħadu daw it-tfal il-bidla fihom infushom għalina kienet imprezzabbli. Dan il-festival ilu li ġie organizzat 44 sena. U matul dan iż-żmien kollu kien dejjem qed jieħu ssibu l-Youth Travel Circle waħdu. B'xi daqsxejn għajnuna minn hawn minn hemm u rnexxielu dejjem ikabbar il dan il-festival, tant li llum sar biex ngħidu hekk istituzzjoni nazzjonali. Naturalment ċerti affarijiet ma tkunx tista' tagħmilhom jekk ma jkollokx l-għajnuna. U bl-għajnuna tal-Arts Fund issa, tal-Malta Arts Fund, nistgħu naħsbu iktar fil-kbir u nistgħu nagħmlu qabża fil-kwalità.